Għas-salmi. Natu bidu għas-salmi tal-ġurnata, salmi tal-avvent li jenuna biex nkomplu din il-mixja li l-mulej qed joffrinna dan iż-żmien ta' grazzja. Mulej iftaħ li xoftejja u fommi xandar it-tifħir tiegħek. Ġej is-sultan il-mulej ejjew nadurawh. Ġej is-sultan il-mulej ejjew nadurawh. Għajtu bil-ferħ lil-mulej nies kollha tal-art. Aqdu bil-ferħ lil-mulej, idħlu qudiemu bana ferrieħi. Ġej is-sultan il-mulej ejjew nadurawh. Kunu għafu li Jahweh u Alla u ħalaqna u aħna tiegħu, aħna l-poplu tiegħu u n-naċ tal-mera tiegħu. Ġej is-sultan il-mulej ejjew nadurawh. Idħlu bana ta' ħajr mill-bibien tiegħu bit-tifħir fil-btieħi tat-tempju tiegħu. Roddulu ħajr u bierku ismu. Ġej is-sultan il-mulej ejjew nadurawh. Għax twajjeb il-mulej għal dejjem it-tieba tiegħu, minn żmien għal żmien il-fedeltà tiegħu. Ġej is-sultan il-mulej ejjew nadurawh. Glorja lill-Missier u lill-Liban u lill-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Ġej is-sultan il-mulej ejjew nadurawh. Leħen qawwi qed jinstema' biex ikeċċi id-dlamijiet, ejja nwarbu it-twedwin fieraħ Kristu ġej f'daw l-ismewiet. Tqum fuq tagħha ruħna mħedla teħles mill-ġerħat ta' dnub, ġaqet tiddi kewba ġdida dal-waqt l-għadu jkun melub. Il-ħaruf mibgħut mill-loli ġej jieħolna minn kull dejn, nitolbuh bl-ilfieq u l-biki jagħti l-maħfra iħen u jgħin. Biex fit-tieni miġja tiegħu bl-art imwerra taħt riġleħ ma narawx qis ħtijietna ma jressaqna btieba leħ. Glorja lill-Missier fil-oli, sebħ lill-liben kull tifħir, lill-Ispirtu kif jistħoqlu issa u dejjem hekk isir. Amen. Fid-dawl tiegħek u Alla naraw id-dawl. Il-ħażen ifesfes lil ħażin f'eħ qalbu, m'hemmx biża' ta' Alla quddiem għajnejh. Għaxu jiddandan bil-fema tiegħu li Alla ma jsibx fih tiegħek jistmell. Kliem fommu kollu u gideb, ma jimxix bil-għaqal, ma jagħmilx il-ġid. Fuq friexu jaħseb kif se jqarraq, triq ħażina qabad ma jwarrabx dak li hu ħażin. Mulej, sa smewiet tasal it-tieba tiegħek, sa sħab il-fedeltà tiegħek. Mola smewiet il-ġustizzja tiegħek, baħar blaqieħ il-ħaq tiegħek. Kemm hija għażiża t-tieba tiegħek u Alla, għaddelt waġġenħajk jiskennu u liet il-bnedmin, bnedmin u bejjem inti tgħinhom mulej. Jiġbow bil-ġejt tad-dar tiegħek, tisqihom ix-xmara tal-għena tiegħek. Għax għandek hemm il-għajn tal-ħajja, fid-dawl tiegħek naraw id-dawl. Żomm it-tieba tiegħek ma' min jarfek, il-ġustizzja tiegħek ma' minu qalbu safja. Ma jersaqx għal fuqi riġel gburi, ma jitfanix il-barra id il-ħażin. Hemm waqgħu dawk li jagħmlu l-ħażen, intefgħu għal isfel u ma jistgħux iqumu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Fid-dawl tiegħek u Alla naraw id-dawl. Il-mulej kbir, mulej kbir int u msebbaħ, tal-għaġeb u b'saħħtek. Inżġu għanja ta' tifħir lill-Alla tiegħi, olluh u sejħu lill-ismu. Għax il-mulej u Alla li xeljen il-gwerrer min idejn l-edewwa ħelisni. Nanni lill-Alla tiegħi għanja ġdida, mulej kbir int u msebbaħ, tal-għaġeb u b'saħħtek. Lilek jaqdu il-ħlejjaq kollha, għax int tkellimt u huma saru
Int bat l-Ispiritu tiegħek u għamilhom ħadd ma jista' jieqaf lill-leħen tiegħek. Jiteżżu il-muntanji mill-qijan tagħhom mal-ibħra, jinħall il-ġebel bħax-xama quddiemek. Ma int tibqa' turi ħnientek ma' dawk li għandhom il-biża' tiegħek. Kbir u għal dejjem min għandu il-biża' tal-mulej. Glorja lill-Missier u lill-Liban u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Mulej kbir int u msebbaħ tal-għaġeb u b'saħħtek. Għajtu bleħen ta' ferħ lill-Alla. Popli kollha ċabċbu jdejkom, għajtu bleħen ta' ferħ lill-Alla. Għax il-mulej il-oli u tal-biża', sultan kbir fuq l-art kollha. Irrażżan il-popli taħtna u l-ġnus qiegħed taħt riġlejna. U jażlilna il-wirt tagħna, il-gburija ta' Ġakob, il-maħbub tiegħu. Tela Alla bajjat ta' ferħ, il-mulej bid-daq tat-trombi. Għannu lill-Alla, għannu. Għannu lis-sultan tagħna, għannu. Għax Alla s-sultan tal-art kollha, għannulu bis-sena, għanija sabiħa. Is-saltan Alla fuq il-ġnus kollha, joqgħod Alla fuq it-tron imqaddes tiegħu. Jinġemgħu il-kbarat tal-popli mal-poplu ta' Alla ta' Abraham. Għax ta' Alla huma l-kapijiet tal-art u fil-għoli ħafna fuq kulħadd. Glorja lill-Missier u lill-Liban u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għajtu bleħen ta' ferħ lill-Alla. Ix-xebba issirhom u ikollha iben u issemmih Immanuel, baqta wasil jiekol biex jarraf iwarrab il-ħażin u jażel it-tajjeb. Fuqek Ġerusalem jiddi l-mulej, fuqek Ġerusalem jiddi il-mulej, u s-sebħ tiegħu ifetx fuqek. jiddi il-mulej. Glorja lill-Missier u lill-Liban u lill-Ispiritu Santu. Fuqek Ġerusalem jiddi il-mulej. Ġej warajja min waqwa minni li jien ma jistħoq lejx inħoll il-qfieli tal-qor tiegħu. Jogħġobkom qumu bil-wieqfa. Imbirek il-mulej Alla ta' Iżrael għaliex ġie jżur u jifdi il-poplu tiegħu. U waqqaf għalina qawwa ta' salvazzjoni f'dar David għaddej tiegħu. Bħalma kien wiegħed fil-modi fomm il-profeti għad-disejn tiegħu. Biex isalvana mill-edewwa tagħna u minn idejn dawk kollha li joboduna. Bekk juri ħnina ma' missirijietna u jiftakar fil-patt għaddejs tiegħu. Fil-ħalfa li ħalef lill-Abraham missierna li jatina. Li meħlusin minn idejn l-edewwa tagħna naqduh bla biża'. Tul ħajjitna kollha bil-ġustizzja u l-qdusija quddiemu. U inti tfajjel tissejjaħ profeta tal-oli għax tmur qabel il-mulej biex tħejjilu triqatu. Biex tarraf lil poplu tiegħu bis-salvazzjoni bil-maħfra ta' dnubietom. Ħirġa mill-qalb ħanina ta' Alla tagħna li jibatilna mill-oli iż-żjara tax-xemx tiela. Ħajdawwa lil dawk li jinsabu fid-dlamijiet u d-del tal-mewt, ħajmexxi l-passi tagħna fit-triq tas-sliem. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Ġej warajja min waqwa minni u jien ma jistħoqlix inħoll il-qfieli tal-qor tiegħu. Il-verb ta' Alla rid jammar fostna biex naraw il-glorja tiegħu. Mimlijin bil-ferħ u t-tama nejdulu kun mana Emmanuel. Prinċep li taħkem bil-ħaq u d-dritt. Għamel ħaq li l-fuqra u l-maħqura. Sultan tas-sliem li tbiddel ix-xwabel f'sikek tal-moħriet u l-lanetz f'imnieġel. Biddel il-ejra f'imħabba u l-ġustizzja tagħna f'maħfra. Int li ma tiġġudikax skont ma jidher fl-għajnejn. Għaraf lil dawk li huma tiegħek.
int li ġej fis-sħab seta' kbira. Għamel li ma jkollniex għax nistħu meta nidru quddiemek. Inkomplu nitolbuh lil mulej biex dan l-avvent ikun tassew żmien ta' grazzja għalina personali f'din il-mixja tagħna biex inkomplu nikbru fil-fidi tagħna. U niġbru issa it-talb kollu tagħna flimkien billi ngħidu missierna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u ikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum, għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru lil min ħati għalina, u la taħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Fil-ħnina tiegħek mulej, il-qattalb tagħna u fit-tjubitek kienna fit-tiġrib tagħna biex nitfarġu bid-dera ta' ibnek li ġej fostna u qatt tiżjed ma nitniġsu bit-taħsir tal-imoddi b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej ibarikna u ħarisna minn kull deni u wassanna għal ħajja ta' dejjem.
Qabel nibdew il-qudiesa nixtieq ninformakom li fil-kuritura hawnhekk tan-naħa tax-xelluk hemm is-saċerdot disponibbli għal min jixtieq iqer. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu tkun magħkom ilkoll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għar-Roħ Ċensu Vella u Joe Xkembri. Ħuti ejjew inkomplu il-mixja tagħna biex inħejju ruħna ħalli nilqgħu il-mulej li ġej. Il-mulej ġej biex jagħtina l-imħabba tiegħu, biex jurina wiċċu, biex jidawwalna bid-dawl tiegħu. U għalhekk fil-bidu ta' jum ġdid ejjew aħna wkoll nresqu quddiem il-mulej id-dlamijiet tagħna, il-fraġilità tagħna, id-dnub tagħna biex jiġi mdawwal bil-maħfra tal-ħniena tiegħu. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla tagħna ħejjilna qlubna bil-qawwa tiegħek biex meta jiġi Kristu ibnek ikun jisħoqilna noqogħdu miegħu fil-mejda tal-ħajja ta' dejjem u nirċievu minn idejh l-ikel tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidina li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Dakinhar jagħmel mulej tal-eżerċiti għal popli kollha fuq din il-muntanja mejda bikel fin, mejda b'imbejjed ħelwa, blaħam imsemmem bil-mudullun u mbejjed fini. U jċarrat minn fuq din il-muntanja il-velu li kien jagħti wiċċ il-popli kollha. Għata li kien jaħbi kollha kemm huma l-ġnus. Jeqret il-mewt għal dejjem. Jixxotta sid il-mulej id-dmuħ minn fuq kull wiċċ u jħassar l-lajb tal-poplu tiegħu minn wiċċ l-art kollha għax il-mulej tkellem. U dakinhar jgħidu dan hu Alla tagħna. Fih it-tamajna li salvana. Dan hu l-mulej li fih it-tamajna. Nifirħu u nitennew bis-salvazzjoni tiegħu. Għaxit il-mulej tinsel minn fuq il-muntanja. Il-kelma tal-mulej, l-doħajr lill-Alla. Għas-salm responsorjali nwieġbu nammar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Ngħidu nammar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. F'merat kollha ħdura jqedni. Dejn l-ilma fejn istriħ jaħodni. Hemm u jrejjaqni ngħidu nammar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Immexxini fit-triq tas-sewwa minħabba l-isem tiegħu. Imqar jekk nimxi f'wid mudlam, ma nibżax mill-ħsara għax inti miegħi. Il-ħatar tiegħek u l-asluġġ tiegħek huma jwensuni ngħidu nammar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Inti tħejji mejda għalija quddiem l-edewwa tiegħi. Biżżejt tidlik li rasi u l-kalċi tiegħi tfawwarli ngħidu nammar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Miegħi, Iva, jimxu t-tieba u l-ħniena il-jiem kollha ta' ħajti u nammar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Ngħidu nammar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Inqumu għall-Evanġelju. Alleluja.
il-mulej ġej biex jisalva lill-poplu. Ħenjin dawk li huma lesti biex jilqgħuh. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu mar ħdejn il-baħar tal-Galilea, tela fuq għolja u qgħad bil-qiegħda hemm. U bdew resqin lejh ġemat kbar ta' nies li kellhom magħhom tzopop, omja, persuni b'diżabilità, imbikmin u ħafna oħrajn. Edu għomlu f'riġlejh u hu fejjaqhom. Hekk li n-nies kollha baqgħu mistaġba meta raw l-imbikmin jitkellmu, il-persuni b'diżabilità qawwijin u sħaħ, it-tzopop jimxu u l-omja jaraw u bdew jagħtu glorja lill-Alla ta' Iżrael. Ġesu sejjaħ lid-dixxiepli tiegħu u qalilhom: nitħassarhom lil dawn in-nies għax ġajilhom 3 ijiem u m'għandhom xejn x'jieklu. Ma rridx inħallihom imorru sajmin li ma jmorrux iħossu ħażin fit-triq. Qallu d-dixxiepli: f'deżert bħal dan minn fejn se jsibu ħobż biżżejjed biex inxebbew kottra hekk kbira? Ġesu staqsihom: xi kemm għandkom ħobż? Qalulu: 7 u ftit ħut żgħir. Imbagħad qal lin-nies biex jinxteħtu bil-qiegħda fl-art, ħaseb ħobżiet u l-ħut, ratt il-ħajr, qasamhom u tahom lid-dixxiepli, u d-dixxiepli jnawluhom lin-nies. U kulħadd kiel u xeba u ġabbru il-bċejjeċ li fadal 7 tiqfief mimlija. Il-kelma tal-mulej. Fi żmien l-Avvent eżies gwida speċjali fil-liturġija, mu speċjali fil-liturġija tal-qari, jieħdu is-salmi. Is-salm nistgħu ngħidu li jiġbor il-qari kollu fi ftit kliem. Illum x'irrispondejnieh il-mulej? Nammar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Xi tfisser nammar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj? Ifisser nagħmel dak li jagħmlu dawn in-nies fl-Evanġelju, li ninxteħed fil-preżenza tiegħu. Kemm hu sabiħ dan il-ġest li smajna hekk fil-Vanġelu qabel ma Ġesu jagħtihom il-miraklu u jagħmlilhom il-miraklu tal-ħobż. Dawn in-nies resqu b'ġemad kbar u qagħdu f'riġlejh. U dawn in-nies ma kinux nies b'saħħithom, imma hawnhekk jagħmlilna lista sħiħa min hu b'diżabilità, min hu imbikkem, imma kulħadd fejjaqhom. U fiex jitħaddet il-fejqan? X'kien il-frott ta' dan il-fejqan? Mhuwiex tant kif ħafna drabi aħna naraw u nieqfu fuq il-fattur estern, kien tzopp issa beda jimxi, kien imbikkem issa jitkellem. U bdew jgħidu u jagħtu glorja lill-Alla. Ħafna drabi aħna imbikmin, minix kapaċi nirringrazzja lill-Alla, minix kapaċi nersaq lejh, minix kapaċi noqgħod għall-preżenza tiegħu għaliex imħabbat, għaliex għandi ħafna xogħol x'nagħmel, ma għandix xejn. Ejjew nitolbu l-mulej ifejjaqna minn dan kollu.
ħalli jagħtina l-grazzja biex mill-lum li qegħdin għadna hawnhekk fuq dan il-wiċċ il-art inkunu kapaċi namru noqogħdu għal preżenza tiegħu. Għaliex min joqgħod fil-preżenza ta' Alla jintebaħ tassew li Alla isir ir-raj tiegħek, imexxik u imantnik kif rajna wkoll fit-tmiem tal-Vanġelu li smajna. Il-mulej ġie tuħnina mill-folol bil-ġuħ għal kelma tiegħu u għal fejqan fir-ruħ. Nitolbu biex aħna nilqgħu bil-ferħ l-istedina li nfiequ minn dnubietna u nieklu kif jixraq mill-mejda li l-mulej jħejjilna l-Ewkaristija. Ngħidu flimkien u wiri lilna mulej it-tieba tiegħek. Għarrajja tal-Knisja biex jaqdu bil-ferħ lil poplu nistrani fil-Ministeru tal-Kelma, tar-Rikonċiljazzjoni u tal-Ewkaristija. Mulej għal bnedmin li jgħixu fil-biża ta' gwerra, ta' vjolenza, ta' mewt, biex inti tixxotta id-dmuħ tagħhom u tagħtihom id-don tal-faraġ u s-sliem nitolbu. Għal ħutna li għandhom xi diżabilità u għal dawk kollha li jiddedikaw ħajjithom għas-servizz tagħhom nitolbu. Għalina l-koll biex minn dan is-santwarju taħt il-ħarsien ta' Omna Marija aħna fuq l-eżempju tagħha narfu nilqgħu tassew il-kelma tiegħek u ngħixuha nitolbu. Fiskiet inresqu it-talb personali tagħna. Ejja mulej biex aħna nistennew ħalli niċċelebraw bil-ferħ it-twarid ta' ibnek, inti tfejjaqna minn niket ta' ħajjitna, tfarraġna bil-kelma tiegħek u tqawwina bl-ikla tal-Ewkaristija. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Nitolbuk mulej li ma nonqsu qatt nofrulek bil-qima dan is-sagrifiċċju li bih jiġġedded il-misteru qaddis li jint waqqaft u b'qawwa kbira isseħħ is-salvazzjoni tagħna bi Kristu siedna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu lubna il-fuq. Niżoħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa għoxiera tassew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu siedna. U bl-ewwel miġġija tiegħu fis-sura f'qajra ta' bniedem temm il-pjan li jint ħejjejt minn qabel
u fetħilna it-triq tas-salvazzjoni ta' dejjem biex meta jiġi darba oħra fis-sebħ tal-kobor tiegħu niksbu fl-aħħar bid-dijer il-premju li issa qegħdin nisru għalih u nistennewh bit-tama għaliex inti stess wettulna. Għalhekk mal-anġli u l-arkanġli, matroni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċ tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċti, smewwitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola ta' smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewwiet. Għaddejs ta' sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija, għaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedina Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħa il-ħobs, radd il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi jirriġarad il-ħajr tal-id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem. Id-dem li jixxirret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dunubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed li illa li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina il-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Jew nitolbu biex tiġi fostna is-saltna ta' Alla li hija saltna ta' maħfra ta' ħelsien ta' fejqan. U għalhekk ngħidu: missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid jent kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull id-dnub. Inkwiet aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu,
li jett l-apostli tijek nħallilkom isliem, natikom isliem tijaj, la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-knisja tijek. Għatija isliem u laqda li jintrit fija, inti tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem ma'kom. Għatu l-paċi lil xulxin. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla. Danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Ġisem ta' Kristi ħarisni għal-ħajja ta' dejjem.
Il-mulej Ġeżies dak li smajna fil-Vanġelu seħħ tassew issa fina. Mhux temana, imma hu sar ikel tagħna. Jew għalhekk nilqgħuh, jew għalhekk nitolbuh fi skitt ta' qalbna biex jibdilna fih, biex aħna nagħmlu wkoll f'ħajjitna ġesti ta' mħabba, nipprovdu u ngħinu lil batut, nipprovdu lejxien lil min hu fqejr bil-ġuħ. Nitolbu mulej il-ħnina tiegħek biex bdejn l-għajnuna qaddisa li ħadna, ninħelsu minn ħtijietna u nitħejjew tajjeb għal festa li ġejja bi Kristu Siedna. Kif smajna hekk fil-Vanġelu, Ġesu jitmana biex aħna nitalmu nagħmlu opri ta' imħabba u karità ma' ħutna. U għalhekk infakkarkom fis-siġra tal-karità li hemm fuq l-artal tal-ġenb. Ħudu waħda minn dawk l-istilel tal-karti u li fuqhom hemm mitlub xi ġġibu u tpoġġu taħt dik is-siġra biex l-oġġetti li jiġġibu iġġibux ħwejjeġ imma oġġetti li jintużaw biex il-bniedem iżomm ruħu nadif biex il-bniedem ikollu x'jiekol. Ħalli dawk nibdew minn kmieni qabel il-miljiet aktar ma jkollna aktar nistgħu inqasmuhom lil familji li huma fil-bżonn. Ejjew ngħidu 3 Ava Marijiet illumna Marija u npoġġu hekk taħt il-ħarsa tagħha il dawn ħutna li forsi ħafna drabi is-soċjetà twarrab u tpoġġi fil-ġenb biex dawn ħutna ikunu iċ-ċentru tagħna u mhux persuni jimwarba. U għalhekk ngħidu flimkien: Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.